Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu f'wostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Dajn ngħidu din it-talba fl-imkien eżis semmija. O Alla tiegħi, irrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajogħġbok tnissel fruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena blaqis tiegħek irrid intenni ta' sikwiet. O Ġesu, ta' qalb ħelwa wumli, għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Nkomplu eżis semmija naraw x'se tallimna din il-qaddisa llum. Jekk tindunaw, il-ħin kollu tipprova tnissel fina ix-xewqa biex bħala nintrabtu mar-rieda ta' Alla. Hekk l-aħħar sentenza li spiċċajna biha id-darba l-oħra kienet propju fejn qalet: fi żmien ta' tiġrib kbir kellhom lil missierhom marit gravi, it-tiġrib u l-mar tagħha, imma qalet fost dan kollu kemm kont nifraħ fil-kappella nitlob u ntenni il-vers sabiħ fik mulej jien nistken. Issejjew naraw x'ġara fl-24 ta' Lulju. Pauline tgħidilna: batula xi frott tas-sew sabiħ, iż-żdieba setet tiekol xejn minnu. Ħadet dan il-frott waħda waħda f'idejha u deret qisha qiegħda toffrihom lil xi ħadd. Imbagħad qalet: il-familja mqazza kienet moqdija sewwa, San Giuseppe u l-Bambin Ġesu ħadu ħawħa u żewġ pruniet kull wieħed. Imbagħad bleħen baxx qalet: dan il-frott ħadd gost immissu. Forsi għamilt ħażin qed tistaqsi lil Pauline. Nieħu gost hekk kbir li jimmiss il-frott l-aktar il-ħawħ u nitenna bih ma' ġenbi. Wara li żgurajta tajt Pauline li ma kienet għamlet xejn ħażin, is-suktat, il-Verġni Mbirka ħadet sema wkoll. Meta jagħtuni l-ħalib bi ftit tar-rum, nofriħ lil San Giuseppe għax ngħid li l-nifsi: o x'ġid kbir dan jagħmel lil San Giuseppe. Fir-refitorju dejjem kont naħseb lil min kien imissni nofri l-ikel. Pereżempju il-ħelu kien żgur għal Ġesu Bambin u l-ikel sod kien għal San Giuseppe. Lanqas ma kont ninsa lill-Verġni Mbirka, iżda meta kont nibqa' nieqsa minn xi ħaġa, bħal meta kienu jinsew jagħtuni xi salza jew insalata,
kont nifraħ bosta, għax tassew li kont inkun nista noffri lill-familja mqazza dak li fis-sewwa kollu kienu jħalluni nieqsa minnu. Meta Alla jkun irid li aħna nibqgħu neqsin minn xi ħaġa oħd, ma hemm xejn tagħmel. Jeħtieġ li nibqgħu ħinja li nimxu minn din it-triq. Xi drabi kien jiġri li Sor Marija din hija oħta Mari kienet qed qiegħed din il-platt tal-insalata hekk qrib ta' sister oħra. Illi jiena tajt Teris ma stajtx inqisu tiegħi u l-insalata ma kontx immissa. O madreċ kejkna tiegħi Polin, xi frejjeġ tal-bajt nexfin tawni f'ħajti, kienu żguri li dawn kienu joġbuni. Meta kienu jkunu nixfin għal kollox. Għandek tagħti każ però oħt partikolari wara mewti sabiex tingħata aktar attenzjoni għall-imsejkna sorijiet. Kien il-25 ta' Lulju, meta Polin tajt, kont qiegħda ngħidilha li wasalt biex bħal nixtieq li tmut sabiex ma ssofrix aktar. Għalt li iva oħt, iżda m'għandekx tajt dan, għax dak li jiġbidni, semgħuha semmija, dak li jiġbidni fil-ħajja hija s-sofferenza. U kompliet. Issa huwa żmien il-ħawħ. Qegħdin inbijaw l-anbaqar bħalissa fit-toroq lanqas għadni nafx qiegħed jiġri meta naslu fis-snin tal-aħħar qaltilha nitilfu rasna u l-memorja. Polin tfakkarna meta it-tiju Gwerin batila xi ftit tal-eneb. Se tettieħu xi ħaġa minnu qalet kemm huwa tajjeb dan il-eneb b'dana kollu ma nħobbx niekol dak li jkun ġie mingħand il-qraba. Qabel meta kienu jġibuli il-bukketti tal-fjuri għall-Bambin Ġesu tiegħi din kienet statwa tal-Bambin Ġesu li l-qaddisa kellha tieħu ħsieb iż-żejjen bil-fjuri u x-xama tul il-ħajja reliġjuża kollha tagħha. Qalet ma kontx inkun irrid neħodhom sakemm il-Madre Superjura tgħidli biex nagħmel dan. Fuq talba tagħha tgħid Polin. Tajta l-kurċifiss sabiex tbusu. Nawwiltula bil-mod tas-soltu. Ġifieri offritula l-kurċifiss min-naħa tar-riġlej kif inbusuh fil-funzjoni tal-ġimgħa l-kbira. Iżda Teris qalt li jiena wiċċu rrid imbuslu. Imbagħad waqt li bdiet tħares fiss lejn iġbija tal-Bambin Ġesu li Suor Marija ta' Trinità kienet ġibet mill-Karmelu is-suktat. Jidirli li dan il-Bambin Ġesu hawn qiegħed jgħidli inti ġejja s-sema ma ddumx. Jiena huwa dak li qed ngħidlek dan. Kont pronta staqsejta tgħid Polin. Fejn huwa l-ħallil issa? Li qed tirreferi għal Ġesu bda fil-Vanġelu jgħidilna qatt niġi għalikom bħal ħallil. Qaltilha m'għadekx issemmih iżjed. U Terezin qiegħdet ida fuq qalba. U qalt li hawn qiegħed hawn f'qalbi oħt. Mbagħad kont qiegħda ngħidilha li l-mewt hija ħaġa kera u li jiena kont se nitnikked bosta meta tmut u ġbitni bil-ħlewwa. Il-Verġin Imbirka żammet lil Ġesu mejjed f'ħoġorata. Meta hu kien bla sura ta' xejn u mimli dem. Insejra tara xi ħaġa diversa. Jiena ma nafx kif din il-Verġin qaddisa felħet għal dan kollu. Ara kieku kellhom iġibuni għandek f'dik il-qagħda bid-dem x'kien isir minnek waġibni qaltilha lill-oħta.
ġiet il-qudiem Pauline tajt. Wara li fetħet qalba miegħi dwar xi nuqqasijiet żgħar tagħha li ċanfret lilha nfisha għalihom staqsitni jekk kinitx offendiet lil Alla bihom. Weġibta li dawn in-nuqqasijiet żgħar ma kienu xejn u li lili kienet għamlitli ħaġa ta' ġid kbir meta kelmitni fuqhom. Deret li ħassitha mqanqla imbagħad qalt li meta kont qiegħda nisimha kod. Ftakart fil-kliem ta' Patri Alexis. Klimek daħalli f'qalbi bl-istess mod kif kien daħalli kliemu. U bdiet tibki. U jien tajt Pauline ġbart id-dmuħ tagħha. Meta xuttajtilha id-dmuħ biċċa ħażel li Swor Genoveffa li hija oħthom ġelin tajt għada żżomm m'għandha bħala relikwa. Kien hemm idea, oħta ċelin, li tagħta ġeranju żgħir li kien ilu fuq il-mejda sabiex hi tkun tista' titfgħu lejn is-santi li kellha mdendlin mal-purtieri tas-sodda. Teris qaltilha, la twaddabx fjuri żgħar midbiela, imma biss fjuri żgħar friski li għadhom qegħdin jiftħu. U Pauline tajt. Kien hemm min ħareġ bil-ħsieb li nagħmlu xi ħaġa storbjuża biex naljenawha. Iżda hi wieġbed bitbissima leta, ebda lob tas-subien żgħar, ebda lob tal-bniet żgħar, imma biss lob tal-anġli żgħar. F'mument ieħor din il-qaddisa qalet, inħares lejn il-għeneb u ngħid lili nnifsi kemm huwa sabiħ, kemm jidher tajjeb, imbagħad nikol waħda. U din ma nagħtihiex lil Ġesu, għax huwa stess Ġesu li jkun qed jagħtiha lili. Bad komplit. Matul din il-marda tiegħi isni tifla ċkejkna tassew, ma naħseb f'xejn, imma ninsab ħinja li sejra s-sema. U dak kollu. Isimgħu hawn x'se tgħid eżis semmija. L-ewwel darba li tawni l-għeneb fl-infermerija għedt lil Ġesu. Kemm huwa tajjeb dan il-għeneb ma nafx għaliex Ġesu tiegħi qaltlu qed tistenna daqshekk biex teħodni. La darba jiena qemba żgħira u jgħiduli li jiena diġà missjura. Qed tgħidlek eżis semmiju ġvera għax kienet għadha żgħira f'età u daqshekk marida. Kont bil-qeda ma' ġemba, tgħid Pauline, u dwar id-direzzjoni spiritwali qalt li naħseb li jeħtieġ noqogħdu b'sebgħinejn sabiex ma nfittxux lilna nfusna, għax meta nagħmlu dan imbagħad nistgħu nibqgħu b'qalbna maqsuma u fis-sewwa kollu jista' jingħata lina dan il-kliem li ġej li huwa meħud mill-lanja tal-anijiet li jgħid. Il-assisa ġerħuni, ħaduli saħansitra l-mantell. Bil-kemm il-ħaq taddejthom li jiena sibt il-maħbub ta' qalbi. U teristajt naħseb li kieku din ir-ruħ staqsiet bl-umiltà lill-assisa fejn kien il-maħbub tagħha huma kienu juruha fejn sata jinstab. Imma billi iridet li ħarsu mistaġba lejha tħawdet u tilfet is-sempliċità tal-qalb. U spiċċat tajt Terezin mulej, Iva, inti biss id-dawl tiegħi.
Eżis semmija, din il-qaddisa insibuha dejjem tipprova toħroġ talim verament ta' siwi għal ħajjita minn kull ġrajja li tiġrila. Ejjew nisimgħu x'sa tajt lil Pauline u llum anke lili u lilek. Oħt, għaltila, isma' ftit din il-ġrajja żgħira, storja tas-sew tad-daħ. Darba, wara li ħadd il-libsa reliġjuża, dan kien il-ħamis 10 ta' Jannar 1889. Għaltila kien hemm sister li ratni mal-Madre Superjura nitkellem magħha. U din ħarġet bil-kliem, kemm tidher f'sikkitha, qawwija f'saħħitha. Tlaqt konni umiljata b'dan il-kumpliment. Meta mbagħad sister oħra waqfitni quddiem il-kċina u qalt li imma x'qed isir minnek imsejkna ċkejkna Sur Teris tal-Bambin Ġesu. Qiegħda tintefa' bil-mod il-mod quddiem għajnejna. Jekk tibqa' sejrek, b'dik id-dera tiegħek li ġġelna nirtodu, żgur li mhux sejra tissokta tħares ir-regola fit-tul. U ma flaħċuħt nisma' wara xulxin, żewġ modi hekk kontra xulxin ta' kif kienu jħarsu lejja. U propju minn dak il-waqt qatt ma ħarist lejn dak li jaħsbu il-bnedmin bħala xi ħaġa ta' siwi. U dan hekk kiber miegħi illi bħalissa sew iċ-ċanfir. U sew il-kumplimenti jiżolqu minn fuqi bla ma jħallu l-inqas marka. Talim prezzjuż eżis semmija li għandna bżonnu ferm. Kien 26 ta' Lulju u Teris tirrakkonta lill-uħta dan. Il-lejl li għadda ħlomt li kont qiegħda f'bażar mal-papà. U hemm rajt xi mħadet żgħar bojot u ħelwin li laqtuni bħala tajbin ħafna biex inqiegħed il-labar fihom. Imbagħad fl-aħħar qed li l-nifsi li fil-Karmelu jagħmlu minnhom u tlabt kaxxa żgħira tal-mużika. Ħin ieħor Pauline tgħidilna. Kienet qiegħda tgħidli kif fil-jiem qrib 8 ta' Diċembru 1892 kellha tieħu ħsieb ta' Sor Marta. Fl-1893 kienet qiegħda tgħin lil Madre Gonzaga fin-novizzjat. U wara l-elezzjoni tal-1896 tawa f'idejha għal kollox lin-novizzi biex tieħu ħsiebhom. Imbagħad Tereżin qalet lill-uħta il-virtujiet jilmaw b'mod naturali, hekk li malli ma jkunux hemm nintebaħ b'dan mill-ewwel. Kien is-27 ta' Lulju. Pauline tgħidilna. Teris, ma riditnix ninsa nieħu xi qtar tal-mediċina li kien dan it-tabib u qalt li għandek tieħu ħsieb saħħtek 30 qatra l-lejla la tinsiex. Iżjed tard tgħid Pauline staqsejta. Qegħdin ngħejjuk ħafna? Weġbitni. Le, għax intom nies twajba bosta twajba ħuti. U bdiet tgħidilha bit-bissima li kienet ħolmu treġat li konna qegħdin inġorruha lejn il-kamra msaħna. Sa din il-kamra msaħna ġifieri il-kamra tar-rekreazzjoni fejn kienu jirrekrejaw ruhom flimkien daw is-sisters. Qaltilha kontu qegħdin iġġorruni bejn żewġ torċi biex niċċelebraw il-festa tas-superjur tagħna. Dan kien is-superjur ekleżjastiku tal-monasteru. Jekk tindunaw hawnhekk eżis semmija din il-qaddisa qed turina kemm kienet qed timmissja li ma setax tkun ma' sħaba kemm waqt it-talb
u kemm waqt ir-rikreazzjoni. Pauline tajt il-komunità kienet qiegħda dikinhar tieħu ħsieb il-ħasta tal-ħwejjeġ. U tgħidilna qalt li Terezina f'xi sija ta' wara nofsinhar qed li l-nifsi żgur li s-sorijiet huma għajjiena ħafna bil-ħasil u tlabt lill-Alla ta' sabiex jagħtikom il-għajnuna tiegħu ħalli tagħmlu dan ix-xogħol b'imħabba u slim. Meta rajtni hekk ma niflaħx tkompli tgħid lill-oħta. Fraħt li jiena kelli x'insofri bħalkom il-kol. Imbagħad tajt Pauline. Fil-għaxija fakritni fil-kliem ta' San Ġwan tas-Salib li jgħid dan ara. ċarrat il-velu ta' din il-laqa hekk ħelwa. Jien tajt Teris dejjem ħad dan il-kliem għal-mewta ta' mħabba li nixtieq li jkolli. Jiċċarrat il-velu ta' din il-laqa hekk ħelwa li tintaqa' mal-mulej. Xtaqet li jiċċarrat. ċarrat il-velu ta' din il-laqa hekk ħelwa. U battajt li mħabba mhix sejra it-temma l-kollox il-velu ta' ħajti, imma iċċartu f'daqqa waħda. Bliema xewqa qawwija, tkompli tajt. U bliema faraġġ kont intenni sa mill-bidu tal-ħajja reliġjuża tiegħi dan il-kliem ieħor ta' San Ġwan tas-Salib li jgħid huwa tal-akbar siwi li r-ruħ titħarreġ tassew ħafna fl-imħabba sabiex waqt li tintemm b'ħeffa kbira bilkemm tkun tista' tibqa' hawn fuq l-art iżda tasal malajr li tara lill-Alla tagħha wiċċ imwiċċ. U waqt li tennit dan l-aħħar kliem olliet subajja l fuq u ħadet arja tas-sema. Imbagħad Pauline tgħidilna bdiet titkellem ma' Teris dwar xi diffikultajiet li stajt nara qaltilha li kellu jkun hemm għall-pubblikazzjoni ta' ħajjitha. Qalt li Teris. Tajjeb, jiena ngħid ma' Giovanna Darko u r-rieda ta' Alla isseħħ żgur minkejja lejra tal-bnedmin. Qedtilha tgħid Pauline, dalwaqt ma narax aktar lill-maħbub wiċċ kejken tiegħek nara biss lir-ruħ ċkejkna tiegħek weġbitni. Ir-ruħ hija bil-wisq iżba' oħt. Qedtilha, meta nibda naħseb li sejrin nitilfuk u Tereżina kienet pronta qaltilha oħt. Imma mintomx sejrin titilfuni, kun ta' qawwa qaltilha. Batuħta, ċelin, kienet qiegħda tibki. Teris qalet qiegħda tifhem sewwa li għad tiġġira l-istess ħaġa, ġifieri l-mewt, kollha rridu mmutu. U wara kif hija maħkuma mill-biża' minn issa. Iżjed tard din il-qaddisa wara li offrita nqut eneb lil Ġesu bambin qaltilna, offrejtlu dan il-eneb ħalli nissillu xewqa li jaħodni għax nemmen li jiena ta' dan it-tip. Il-qoxra kienet irqiqa ħafna u mdeba sew fil-lewn wara li daqet emba is-suktat. Iva, dan huwa it-tip tiegħi. Mbagħad b'vuċi ħelwa qalet: Pauline, hija it-telefon tiegħi, irrid biss inwaqqaf widnejja meta tiġi u nkun naf kollox.
qalet iżjed il-qudiem. Jien ma naħsibx fija nnifsi. Huwa lill-Alla li nħobb u mhux lil innifsi. Skont ma nħoss fija nnifsi nażel aktar li mmut, iżda nitenna bil-mewt biss għaliex din hija r-rieda ta' Alla għalija. Jien qatt ma tlabt lill-Alla l-grazzja li mmut żagħżugħa, mela allura issa jiena żgura li f'dan il-waqt dan Ġesu qiegħed iwettaq ir-rieda tiegħu. U f'daqqa waħda din il-qaddisa ma setgħetx tieħu nifs u jien urejta kif xtaqt naqsam magħha in-niket u d-dwejjaq meta qalt li la titħawwat ċoħt. Jekk ma nistax nieħu nifs Alla jagħtini l-qawwa biex nistabar b'dan jiena nħobbu mhux sejjer jitlaqni qatt żgur. Araw eżis semmija kif ser tħallina qabel nispiċċaw. La titħawwaċ. Meta insibu ruħna fid-tbatija, ejjew bħal din qaddisa ma nitħawdux eżis semmija imma nemmnu li l-mulej Ġesu se jagħtina l-qawwa biex nistabru waqt il-problemi u l-mart tagħna. Bħal qaddisa Terezina ngħidlu jiena nħobbok mulej, persważa li mu ser titlaqni qatt. Nifqu hawn illum eżis semmija, jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm Il-Paċi Miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Won't you fill our hearts with sunshine on the day